Dan il-programm qed jittella bil-għajnuna ta' Avon Cosmetics, Domestika u Nexos. Int min int huwa produzzjoni mtella mill-istudenti tal-Higher National Diploma fil-Media fl-Istitut tal-Arti u d-Disin fi ħdan l-Emcast. Inselmilkom eżis telespettaturi għaddit ġimoħra u bekk nilqakom għal programm ieħor int min int. Din il-ġimgħa se nippruvaw nħajrukom sabiex tħarsu lejn il-ħajja mill-perspettiva ta' tfal. Bla dubju ta' xejn illum il-ġurnata qegħdin ngħixu ħajja maġla ħafna u għalhekk forsi affarijiet illum ma sempliċi maħniex napprezzawhom biżżejjed. Bla dubju li forsi ġieli mortu sal-bandli u anke rajtu l-ħadd ieħor jilgħab u forsi ġieli wkoll tħajjartu intom tilagħbu, però forsi ma tagħmluhiex minħabba li intom adulti. Propju din il-ġimgħa l-isfida li sanatu li protagonisti tagħna hija din ser imorru ġewwa l-Belt Valletta sabiex jilagħbu logħba hemmhekk. Ħanaraw x'ħajjiġri. Din is-sfida intkom tridu ġeddu l-memorja ta' tfulija. Fejn ser jkollkom telagħbu l-logħba Twister. Fit tliet toroq madwar il-Belt Valletta li huma Triq ir-Repubblika, Triq il-Merkanti u l-Pjazza San George. Is-serja ta' minn. Triq ir-Repubblika fejn? L-hemmhekk qed jippunta. Waqgħu l-ewwel. Waqgħid int l-ewwel għax idek poġġiet fuq l-aħmar. Kemm tagħmel hekk, bum dasek. Ħalset minuta ftit. Mela ma rajtux il-budget dis-sena, ma għandna xi nħallsu jekk. Holiday, ja? Holiday? Mela, għandek imma, ġej. Waħda, għajja lest? Ejja, dawwer.
Thank you. Daqseg biex? Daqsek koll. Dawa, naqra. Do you mind turning it around, please? All right, no worries. He's in a hurry, Basta ġimma l-Paralex. Dawa, Ej, sirbi. Jek joġbok. Għaf xie għalib. Daw jow lem. Fej trid, sirbi. Bel-motta. Ma nix ħlifa dik taħli la fissanna. Tajja pafna sirbi. Ma tiċu ħaru. Right foot green. Ciao. Right hand yellow. Right hand yellow. Sorry. This is not what I had in mind for Saturday. Ma stajċ kont f'pożizzjoni iktar skomda minn hekk jien. Birrajo. Ejja. Berra. Bil-fors. U mela. Kien jgħatirlek saw bil-qiegħda. U għataw. Sfida ħelwa u mhux tas-soltu veru. Propju miegħi ħnilqa' il-protagonisti li għandna kif rajna f'dak il-feature għandna lil James Muscat u anke lil Rembert Attard. Grazzi ħafna tal ġobkom tilqgħu l-istedina tagħna. L-ewwel nett l-esperjenza tagħkom tilgħabu ġo nofs il-Belt Valletta kif kienet mhix ħaġa tas-soltu żgur. Kienet naqra stramba, l-ewwel għandna biex naqbdu morru l-belt biex nagħmlu din iċ-challenge aħna għaddin ngħidu l-belt x'għandhom xampun hemmhekk. Mbagħad morna u sibna l-karta ta' challenge, mbagħad sibna kaxxa twister u bdawna speċi ta' mappa bit-toroq fejn nagħmluha. Ġifieri għad ngħidu x'ħajġri hawnhekk. Mbagħad bdejna nilagħbu, mbagħad kien hemm speċi tal-Maltin u l-barranin kienu qegħdin jipparteċipaw magħna, ġifieri mbagħad fl-aħħar wara bdejna nieħdu iktar gost. Għall-ewwel kienet da xejn stramba, għax kif għal-qabel jisu like therapy twister f'nofs il-belt. Mhux xi ħaġa normali. Ma kif bejna nilagħbu għażment tal-longa huma n-nies bdew jiġu jitratti jipparteċipaw ukoll. Ġifieri kienet sabiħa huma tagħhom. Ekku, kien hemm xi highlight partikolari però intom tagħmlu din l-isfida? Iva, fl-aħħar logħba konna din Pesta ta' San George. Kien hemm wieħed raġel kien jagħmel bżieża u kien hemm libes ta' Jack Sparrow u kellu il-vuċi u l-aċċent ġifieri kienu perfetti. U spiċċa jilgħab magħna ġifieri qatt idawrilna ħaġu jikkummenta f'kull dawra. Deka l-iktar ħadd pjaċin naħseb. U mbagħad ġab in-nies ukoll miegħu tipo like tara Jack Sparrow jilgħab it-twister ma' Cliff Maltin mhux normali. Mhix normali. Bla dubju ta' xejn ir-Repubblika jkun hemm ħafna nies fiha, però dawn in-nies kienu taxkila likom sabiex intom tkunu tistgħu tkomplu bil-logħba tagħkom?
Iva, l-ewwel kienet daqsxejn stramba, ma ġabru ħafna nies madwarna, u ma tipo paċ tibqa' ħafna dawru l-logħba ta' tista'. Iridu jaraw il xaħat jagħmilha qabel għax xi drabi meta tsaqsu xi ħadd jaħsbu li jkunu jridu xi flus jew xi ħaġa jew biex jilagħbu magħna. Għallew għadu lura ħafna, Ejja, mbagħad fl-aħħar bdew jidraw. Tajjeb, ħan nitkellmu daqsxejn, issa ħanelbu l-paġna dwar il-lob tradizzjonali sewwa taħsbu li t-tfal illum il-ġurnata din jilagħbu aktar b'mod virtwali u anke diġitali milli għall-lob tradizzjonali li kellna aħna bħalma għamiltu intom alla volja mhijiex logħba tradizzjonali, però xorta waħda kontu fiżikament intom fil-logħba. Aha, illum il-ġurnata ma domx jintużaw ta' ma domx jintlabu daw il-lob li kienu jilabu għawna missina. Ġifiri, l-lum il-ġurnata hemm il-lob hemm l-elettroniċi, hemm il-lob digitali fuq il-computers, ġifiri għasim ma kondi labun daw il-tip ta' lob. Mux daqsek naħseb, naħseb li memx awareness fuq dak il-tip ta' lob, jisu memx aptitu kol. Naħseb iktar ma jgħaddi żmien iktar jintasew ukoll. Sfortunatament. Ekku, l-isfida likom kif kienet divertenti ħattu gost tagħmluha, terġgħu tagħmluha darb'oħra jekk jerġgħu it-tim tal-produzzjoni tagħna japproċċjawkom biex tagħmluha. Għalfejle. Ikun sifila xejn ma jkollix nagħmel. Mela, James u anke Rembert, grazzi ħafna tal ġobkom tilqgħu l-istedina tagħna. Minn hawnhekk aħna ntukom ukoll bħala ringrazzjament rigali minn Lejvon fwiha għalikom ukoll tajjeb. Jiena minn hawnhekk ħanibgħat lilkom it-telespettaturi għal waqfa qasira ta' riklami, però bqgħu magħna. Fil-feature li jmiss se ninħarsu lejn il-Belt Valletta mill-għajnejn ta' tfal. Meta intom kontu għadkom żgħar, x'kontu taħsbu meta taraw dak il-bini majestuż, jew kellha xi ħabbata kbira fuq xi bieb, jew anke dawk il-kanuni l-kbar. Jekk insejtu se nfakrukom aħna f'dan il-feature li jmiss, ħanaraw flimkien. Ħanaddu għal waqfa qasira, però ibqgħu magħna li xiktar tarsen iltaqgħu ma' Gaja Kawki li għandha messaġġ importanti ħafna likom.
Ġieli tajtu d-dem, jekk intom tistgħu tagħtu d-dem tkunu qed tagħtu l-akbar rigali li dawk in-nies li huma fil-bżonn mingħajr ebda flus. Propju fil-feature li jmiss se niltaqgħu ma' Gaja Kawki li permezz tal-kampanja tagħha qiegħda tħajjar lill-adulti biex jibqgħu jagħtu d-dem. L-għadda dan il-foto shoot biex nqajmu awareness mal-pubbliku u nħeġġu lil dawk kollha li qed jagħtu d-dem ikomplu jagħtu u l dak li mhux qed jagħtu jitħajjar jagħtu d-dem biex jgħinu l min vera għandu bżonn. L-għan prinċipali ta' dan id-dipartiment huwa prinċipalment illi niġbru id-dem mill-Gżejjer Maltin. Imma mhux li niġbru id-dem biss, imma huwa illi nipproduċu prodotti tad-dem differenti. Dan id-dipartiment ilu jeżisti mill-80ijiet, imma jekk ħanħarsu lejn l-istorja tal-Bank tad-Dem f'Malta, tibda fir-realtà minn wara t-tieni gwerra dinjija. Fil-sittinijiet kien hemm il-Bank tad-Dem tal-Kavallieri, imma mbagħad bħalma diġà fit-80ijiet beda dak li nsejħulu aħna s-Servizz Nazzjonali tat Trasfużjoni tad-Dem. Ovvjament minn dak iż-żmien lilaw għaddew snin u dejjem għamilna passi il qudiem u dejjem nippruvaw intejbu l-operat tagħna. Il-punt kardinali fuq xi xidur kollu huwa mhux kemm ħaniġbru dem biss, imma kemm ħaniġbru dem f'saħħtu u nipproduċuh ħieles mill-mart għall-konsum tal-pazjent. Al-kontrarju li forsi konna snin ilu konna dejjem noħorġu appelli għax m'għandniex dem. Illum il-ġurnata noħorġu appell ejnuna nżommu il-riserva tajba ta' dem milli għandna. Kultant niġu fi problemi, u ħaġa ovvju li niġu fi problemi, partikolarment meta qed nitkellmu fuq id-dem tal-gruppi tan-negattivi, dak li ngħidulhom il-negatives. L-iktar partikolar qed nitkellmu il-O negative u il-A negative. Huwa diffiċli biex ittella riserva ta' dawn il-gruppi ta' dem għaliex 5% tal-popolazzjoni biss għandha dan it-tip ta' dem, allura ma jkunx daqshekk faċli illi iġġib dawk in-nies illi tant għandhom. Meta proċen it-tim tal-Emcast, jiena l-qajta bid-dejjem miftuħa, servitna bħala esperjenza biex dimt ma' nies differenti, tallimt ħafna, kien tim vera professjonali u fl-aħħar mill-aħħar kollox għal-prodott ġusta. Ħadd gost ħafna naħdem mal-fotografer u naħseb li morna tajjeb. Into my life shining so bright and now all is right. My dreams will be heard, my voice and my words and I will rise. Il-poster qed nittama li l-pubbliku jirrealizza li għalkemm Gaja għadha ta' żgħira xorta sabet li ħin biex tipparteċipa f'dan il-proġett biex flimkien magħna twassal il-messaġġ illi d-dem huwa importanti. L-ewwel appell huwa lill-medja biex ikomplu ituna s-support kbir mingħajr ħlas illi qed ituna bħalissa. Il-medja hija xi ħaġa importanti ħafna biex twassal il-messaġġ kontinwu tagħna. U anke prattikament messaġġ pożittiv biex iktar nies iħossuhom komdi jersqu lejna biex jagħtu d-dem. Jien nappella lill-pubbliku li min jista' jagħti d-dem jagħti d-dem għax dik id-daqsxejn effort li jkun qed jagħmel
ikun qed jgħin ħajja ta' bniedem. Il-ħajja ta' bniedem li tista' tkun tiegħi u tista' tkun tiegħek. Ovvjament nappellaw dejjem anka lill-istudenti l-Junior College, l-MCAST u l-Università biex ituna id-dem li tant għandna bżonn. U il-poplu in ġenerali. Il-poplu in ġenerali importanti li nkomplu nwaslulu il-messaġġ ħalli jersqu donaturi tad-dem ġodda lejna u ovvjament dawk li huma donaturi diġà eżistenti inħajruhom kemm jista' jkun jibqgħu donaturi regolari. Bil-personalità tiegħi nixtieq inħeġġeġ iktar nies biex jagħtu d-demm, speċjalment għal dawk it-tfal li morda bil-kanċer. Jekk tixtiequ aktar informazzjoni dwar il-Blood Donation Unit tistgħu tagħmlu dan billi tċemplu fuq 2206-6201 jew inkella fuq 7930-7307. U b'dan il-ħsieb jiena wasal sabiex nagħlaq programm ieħor, però tajjeb illi nfakkarkom dwar il-paġna tagħna ta' Facebook. Iktbu Media Custom Team. L-appuntament tiegħi għal magħkom għal pallum ġimgħa fl-istess ħin, grazzi ħafna tal-li segwejtuna, tislijiet.